Heritage Malta nediet esperjenza innovattiva tal-ipoġġew ta' ħansa flieni bl-użu tar-realtà virtwali. Dan bis-saħħa ta' kollaborazzjoni tal-Istitut Edukattiv St. Martin's li fl-aħħar 3 snin l-esperti mill-istitut ħolqu replika preċiża tas-sit sal-inqas dettall. B'hekk, il-viżitaturi jistgħu jgawdu minn esperjenza mill-aktar realistika tal-ipoġġew bla ma jkunu żaru s-sit fiżikament. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap ta' Heritage Malta Noel Zammit qal li għall-ewwel darba din l-esperjenza virtwali se turi l-ipoġġew propju kif kien, meta kien mibni eluf ta' snin ilu, bl-ewwel saf tiegħu il fuq mill-art. Tal-xogħol irriżulta f'mudell 3D illi qabel kien qiegħed ġol kabord tagħna biex ngħidlek li għaddejnieh St. Martin's Institute of Higher Education u minnu għamlu modell li wieħed jista' jimmersja ruħu ġo fih u jinżel u jinnaviga u jimxi propju kważi qiegħed fiżikament hemmhekk. Spjega kif l-ipoġġew kien is-sit perfett sabiex titħaddem din l-esperjenza moderna. Dan għax minħabba l-bżonn li jiġi kkonservat l-aċċess għall-ipoġġew u limitat għal ftit persuni kuljum. Fil-fatt biex wieħed iżuru spiss irid jirriserva post xhur bil-quddiem. Il-prinċipal tal-Istitut Edukattiv Charles Tewma qal li peress li l-ipoġġew mhux sit ġeometriku jew ordinarju, ir-rikreazzjoni tiegħu kienet sfida konsiderevoli, iżda sodisfaċenti immens. Maħna derinna nistgħu nużaw dik id-dejta biex noħolqu ambjent illi soltu nies li jibnu lob diġitali ikunu qegħdin jibnu l-artisti dan l-ambjent. Aħna derinna nistgħu nibnu l-istess ambjent ta' x'imkien li huwa veru. U l-verità ħarġet ukoll minħabba il-laser scan għandu accuracy enormi, allura ħloqna l-ambjent vera ta' kif ikun li kieku inti tmur tivviżita l-ipoġġew. Il-Ministru għall-Kultura Jose Herrera qal li l-ipoġġew qiegħed jiċċelebra l-40 sena tiegħu bħala sit ta' wirdinji tal-UNESCO. Qal li m'hemmx mod aqwa ta' kif nistgħu niċċelebraw dan l-avveniment milli nittrasformaw f'wieħed mill-ftit siti tal-UNESCO li jagħmlu użu minn din it-teknoloġija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.